Studenti li jagħmlu parti mill-programm ta' tagħlim alternattiv u li kellhom il-vizzju tat-Tipjip sabu l-appoġġ tal-Ministeru tal-Edukazzjoni li minflok injora l-problema tagħhom ħadem fuq programm bil-għan li jgħinhom jaqtaw il-vizzju. Dan bis-sem tad-Direttorat tal-Promozzjoni tas-saħħa u Prevenzjoni tal-Mard. Programm ta' dan it-tip sar għall-ewwel darba u gawdew minnu 15-il student li jattendi l-programm ta' tagħlim alternattiv f'Raħal Ġdid. Il-koordinatriċi tal-programm Buttigieg spjegat kif il-programm ma kienx jinkludi biss l-istudenti, iżda wkoll lill-familji tagħhom. Il-programm dejna nħarsu lejh daqsxejn perspettivi daqsxejn wiesa. L-ewwel għamilna laqa lill-ġenituri biex dawn il-ġenituri li kellhom tfal jpejpu jkunu konxi iktar, jkunu jistgħu jgħinuhom waqt dal-proċess biex jippruvaw jnaqsu jew jieqfu u jkollhom support min-naħa tad-dar. Il-programm dam 6 ġimgħat li tulhom l-istudenti wrew entużjażmu li jitrattaw dan il-vizzju. Sal-aħħar tal-programm kien hemm 3 li waqfu jpejpu għal kollox, filwaqt li oħrajn naqsu l-konsum tas-sigaretti. Nista' ngħid li kollha naqsu drastikament u kien hemm uħud minnhom sal-aħħar tal-programm kien hemm 3 illi waqfu kompletament u llum sirt naf ukoll li kien hemm ieħor illi sal-lum għadu ma jpejjibx. Fost dawk li jażlu li jifqu jpejpu kien hemm Jeżmin u Katja. Bdew jpejpu meta kellhom 14-il sena u issa jħossu bidla f'ħajjithom. Ejna biex naqtawhom ħafna jekk tħossok iktar proud li qtajthom jekk innifsek u l-flus ukoll. Nifhem tawna l-pariri u hekk u tafżal ma ta' dwarek illi m'intix tpejjeb mhux ħajqogħdu joffrulek u bil-pressure biex tpejjeb u mhux ħajqogħdu jpejpu ħdejk laqqas. Jersqu daqa l-bot tal-qas jew tersa' inti u jekk titvera tieqaf tpejjeb. Il-Ministru Bartolo ppreżenta ċ-ċertifikati lill-istudenti li kisbu riżultati pożittivi f'dan il-programm. Filwaqt li għamlilhom kuraġġ stqar fuq l-importanza li dawn it-tendenzi fost l-istudenti ta' din l-età ikunu trattati minn kmieni.